Inselmulkom u nilqgħukom għal episodju ieħor xi qrajt dan l-aħħar li llum se jlaqgħana ma' Jean-Paul Borg. Jean-Paul jaħdem f'ambjent ta' numri li ma jmerruh qatt, iżda qalbu normalment jimliha bil-kliem u kif jgħidu stess meta jkun qed iterraq lemm u law. It-traduzzjoni tiegħu tal-ktieb ta' Suad Amiri, Sharon u l-Kunjata ġie ppubblikat minn SKS fl-2015 u fl-istess sena ġie nominat għall Premju Nazzjonali tal-Ktieb fil-kategorija ta' traduzzjonijiet. Dan l-aħħar huwa ppubblika wkoll ġabra ta' novelli oriġinali bl-isem ta' Mhux Nies ma' Klabb Kodba Maltin. Huwa jagħmel parti wkoll minn Integra u Inizja Med. Allura Jean-Paul, xi qrajt dan l-aħħar? Jiena l-ktieb li qrajt dan l-aħħar huwa The Return ta' Hisham Matar. Hisham Matar huwa awtur oriġinarjament mill-Libja. Ukoll skoprejtu meta kien wieħed mill-kittieba missiedna fil-Festival Mediterranju tal-Letteratura tal-2015. Qabel dal-ktieb Hisham Matar kiteb żewġ romanzi, In the Country of Men u Anatomy of a Disappearance. Dana mhuwiex romanz, dan huwa aktar bħala memwar. Fil-fatt huwa jikteb l-aktar fuq it-tema li anke kienet ċara ħafna fiż-żewġ romanzi ta' qabel, il-ħtif ta' missieru fl-1990 mir-reġim ta' Gaddafi. Jidher ċar kemm il-ħtif ta' missieru ta' Ġabala affettwatlu ħajtu bil-kbir u fil-fatt sfortunatament għadu qiegħed ifittxu għadu ma jafx jekk da missieru u xħaj jew le jew għall-inqas il-mod ta' kif miet jew x'aktarx inqatel. Fil-fatt dana jismu The Return għaliex Hisham Matar jikteb ħafna fuq iż-żmien meta rritorna lejn il-Libja wara l-waqa' tar-reġim. Irritorna ovvjament fi żmien li kien hemm ir-reġim huwa kien bħala persuna b'marka sewda fejn jismu u allura ħal okkażjoni mill-ewwel biex jerġa' jmur u anke ifittex ħafna fejn seta' kien missieru ukoll jiltaqa' l-ewwel darba wara ħafna snin ġewwa pajjiżu. Episodju partikolari li laqatni huwa li f'mument minnhom Hisham Matar jikteb kemm meta kien darba f'funeral u qer ħafna għall-familja li kienet qed tagħmel funeral. Għal ħafna minnha funeral huwa forsi wieħed mill-ar episodji tal-ħajja. Bissa min għandu xi ħadd bħal Hisham Matar li ma jafx sar minnu, jgħid ħafna għal min kellu ċans jista' jitfen lill-maħbubin tiegħu u jagħlaq kapitlu minn ħajtu. Li nista' ngħid ukoll jimpressjonani ħafna Hisham Matar għaliex minkejja li l-lingwa ta' ommu mhijiex lingwa Ingliża, jikteb b'Ingliż impeccabbli u fil-fatt ħafna drabi tiġi f'dubju jekk din hijiex proża jew poeżija. Grazzi ħafna Jean-Paul tal-li qsamt The Return magħna, interessant ħafna. Aħna nirringrazzjaw lilkom tal-li segwejtuna u nistednukom tkunu magħna l-ġimgħa dieħla fl-istess ħin. Sadattant aqraw imqar nitfa' kuljum.